Tlesta tar-restawr mid-Direttorat tar-Restawr fuq il-kappella dedikata lil Sant'Anna f'Ħattart. Din il-kappella li mbniet lejn l-aħħar tas-seklu 17 kienet intgħażlet biex tiġi rrestawrata grazzi għall-iskema tar-restawr għall-kunsilli lokali. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal kif proġetti bħal dawn ikomplu juru biċ-ċar l-impenn tal-Gvern lejn il-wirt kulturali fil-lokalitajiet madwar Malta. Dawn it-tip ta' skemi jagħmlu differenza fil-komunità, mhux biss għaliex jipproteġu l-wirt storiku ta' pajjiżna u jerġgħu joħorġu iż-żbuħija tiegħu, imma anke għaliex il-komunità nnifisha tapprezzhom ħafna u jsebħu l-lokalità li jkunu qed jgħixu fiha. Is-Segretarju Parlamentari Elisin Serafa Civelli tennit li r-restawr ta' binjiet storiċi hu essenzjali biex uliedna u min iżur il-Gżejjer Maltin ikunu jistgħu jgawdu dak li ħallewna mis-sirijietna. Qalet ukoll li issa li jingħalqet is-seba' sejħa ta' din l-iskema fejn 15 il-kunsill lokali resqu l-proposti dawn se jgħaddu minn proċess biex finalment jintgħażlu u hekk sena wara l-oħra jitkompla dan il-proġett ambizzjuż ta' restawr. Permezz dawn l-iskemi ta' restawr għall kunsilli lokali qegħdin ngħinu lill-komunitajiet tagħna u lir-residenti tagħna jkomplu igawdu l-patrimonju li għandna madwarna ta' kuljum u f'ambjent isbaħ. Il-perit Audrey Ann Bonnici mid-Direttorat tar-Restawr spjegat li l-problemi prinċipali ta' din il-kappella kienu fil-faċċata u bekk l-interventi ta' restawr saru fuq in-naħa ta' barra. Il-faċċata prinċipali tnatfet mill-kisi li kien qiegħed jagħmel ħafna ħsara, kif ukoll inbidel xi ġebel li kien iddeterjora u finalment ġiet ikkonsolidata wkoll l-entratura tal-bib prinċipali. Din il-kappella kellha ħsara intensiva, speċjalment fuq in-naħa tal-faċċata x'kienet miksija sa nofsa bis-siment, bekk kellu jitnaddaf kollox u minħabba l-istat tal-ġebla erġajna tajna kisja illi ħafna iktar adekwata u li tħalli anke il-ġebla tieħu nnifsu ma tagħmilx iktar ħsara.